Permezz ta' qafas legali ġdid żgħażagħ f'pajjiżna minn 16-il sena l fuq se jkunu jistgħu jibdew kumpanija tagħhom b'sistema regolata u responsabbli f'pass importanti li jsaħħaħ il-fiduċja tal-Gvern fil-potenzjal taż-żgħażagħ Maltin. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela f'avveniment fil-Junior College il-ħamis filgħodu. Kif tħabbar fil-baġġit għal din is-sena t-twettiq tal-miżura msejħa Youth Enterprise jew Intrapriża 16 se tiftaħ dawn l-opportunitajiet ġodda liż-żgħażagħ li għandhom idejat u spiritu imprenditorjali. Il-Prim Ministru tenna li l-inizjattiva twildet minn esperjenzi reali fejn żgħażagħ li jibdew proġetti imprenditorjali kienet ikollhom jieqfu minħabba limitazzjonijiet legali. Kif issa ġiet ukoll żviluppata struttura serja, sigura u responsabbli biex tassistihom b'appoġġ mill-Malta Business Registry, l-Aġenzija Żgħażagħ u JA Malta. Innota li Malta issa hi minn tal-ewwel fl-Ewropa li qed toffri din l-opportunità liż-żgħażagħ. Dr. Abela kompla kif matul is-snin il-Gvern b'mod konsistenti investa fl-edukazzjoni u fit-taħriġ. Saħħaħ l-opportunitajiet fuq sma ġodda tal-ekonomija u ħoloq ekonomija b'saħħitha li toffri impjiegi u karrieri ta' kwalità flimkien ma' prospetti konkreti għal futur aqwa. U fakkar kif għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna twaqqaf kabinett taż-żgħażagħ il-Youth Advisory Forum kif ukoll il-Vot 16. Għal kif il-Youth Enterprise hi riflessjoni ċara tat-tip ta' pajjiż li rridu nibnu permezz tal-Viżjoni Malta 2050. Dak ta' pajjiż modern b'aktar innovazzjoni, aktar parteċipazzjoni u aktar fiduċja fil-ġenerazzjoni li se tmexxi lill-pajjiż fis-snin li ġejjin. Ma jkollokx din l-anomalija li kienet jiġri qabel, tibda inizjattiva, tmexxi għal qudiem, imbagħad ikollok tieqaf għax m'għandekx dik li tissejjaħ l-emanċipazzjoni mill-ġenituri biex tkun tista' twettaqha. Mod strutturat u b'mod li jissalvagwardja ħafna liż-żgħażagħ tagħna. Ħloqna din l-inizjattiva twildet kif qed aktar qabel miż-żgħażagħ infushom minn JA Malta stess illi kienu wissewna dwar u ġibdulna l-attenzjoni dwar din l-anomalija u hija oħra kullana ta' miżuri li għamilna biex insaħħu l-żgħażagħ tagħna. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri saħaq li ż-żgħażagħ tagħna dejjem għandhom isibu l-appoġġ meħtieġ biex iwettqu dak li joħolmu. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzoparditanti qal li Intrapriża 16 mhix sempliċiment bidla fil-liġi, iżda dikjarazzjoni ċara ta' fiduċja f'ġenerazzjoni ġdida ta' intraprendituri li huma l-mutur preżenti ta' Malta.